Il-qofol tal-viżjoni ekonomika tal-Partit Nazzjonalista u l-inħarsu fit-tul mhux biss għal-leġislatura waħda b'impenn mal-stakeholders kollha. Il-Partit Nazzjonalista dejjem hemmen fil-ħiliet tal-imprenditur u għalhekk dejjem ra u jibqa' jara li n-negozji jkomplu jikbru. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt laqgħa mal-Bord il-ġdid tal-Kamra tal-Kummerċ fil-bidu tat-terminu ta' sentejn. Bernard Grech qal li l-partit imexxi minnu irid jara li l-mixja ekonomika ta' kull negozju tibqa' dejja skont prioritajiet u prinċipji tajbin. U propju għalhekk li l-Partit Nazzjonalista qed ikun riġenerat bħala partit żagħżugħ u mimli ideat. Irridu nibbażaw l-ekonomija tagħna mhux biss fuq niċeġ ġodda kif ilni ngħid, imma wkoll fuq aktar xogħol ta' valur, aktar investiment u negozji ta' valur, ħalli mhux biss inkunu qegħdin nerġgħu insaħħu l-ekonomija tagħna imma bħala bażi fuq reputazzjoni tajba nkunu nistgħu anki nattiraw investiment internazzjonali li jwassal biex il-ħaddiema tagħna jkollhom impjiegi aħjar, impjiegi b'kundizzjonijiet aħjar u pagi aħjar. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li la darba l-ekonomija ta' pajjiżna tibbaża l-aktar fuq negozji żgħar u medji għandna nagħtuhom l-importanza daqskemm nagħtu lin-negozji l-kbar. Dan fil-waqt li jkomplu jiġu mbuttati ideat ta' niċeġ ekonomiċi ġodda. Min-naħa tagħha, il-President tal-Kamra tal-Kummerċ Marisa Xwireb qalet li l-entità li tmexxi temmel li l-oppożizzjoni għandha rwol importanti u għalhekk tħoss il-ħtieġa li tiltaqgħu tiddiskuti l-idejat tagħha magħha. Għan negozjant importanti li iż-żewġ naħat tal-Kamra ikun hemm qbil bejniethom fuq l-iktar affarijiet importanti għall-ekonomija tagħna. Dana jiggarantixxi ċertu stabilità fl-operat tagħna u meta ninvestu nkunu nafu li qed ninvestu fis-sod. Naħseb li ħafna mill-investimenti li nagħmlu llum se jkunu mhux għal 5 snin li ġejjin, imma ħafna iktar fit-tul u għalhekk importanti li d-direzzjoni tal-pajjiż tkun waħda ċara u maqbula miż-żewġ partiti. Qalet li n-negozju element importanti għal prosperità tal-pajjiż u għalhekk u importanti li jittieħdu deċiżjonijiet serji bbażati fuq l-istudji meħtieġa li jsiru. Komplit li l-Kamra tal-Kummerċ għandha ambizzjonijiet li tkompli tibni fuq il-ħidma li wettqet fl-aħħar snin fosthom fid-dawl tal-isfidi li ġabet magħha l-pandemija u li wħud minnhom kienu sfidi li diġà kienu hemm qabel. Qalet li l-Kamra tibbaża l-programm tagħha fuq 4 pilastri: in-nies, il-governanza tajba, it-teknoloġija u s-sostenibilità. Għax b'dawn il-fatturi f'posthom, is-settur privat jista' juża l-enerġija tiegħu biex jixpruna n-negozju tiegħu fid-direzzjoni tajba. Programm li sab ukoll l-appoġġ tal-kap tal-Partit Nazzjonalista li qal li hu kuntent li żewġ naħat qed jitkellmu bl-istess lingwaġġ. Matul il-laqa, Bernard Grech kien akkumpanjat mid-deputati Claudio Grech u Kristi De Bono kif ukoll mill-kandidat għall-elezzjoni ġenerali li ġejja Giorgio Schembri.